Il-parroċċa tal-Katedral ta' Santa Maria Fawdex qed tiċċelebra l-50 sena mill-inkorazzjoni tal-kwadru titolari u l-75 sena mid-dikjarazzjoni tad-domma tal-Assunta. Għal dawn il-ġrajiet storiċi l-Papa Leon 14 laqgħat talba tal-Isqof Tawdex Anton Toma u l-Kapitlu tal-Katedral Tawdex biex għal festi speċjali fid-Djoċesi Awċija jibgħat lill-Kardinal legat tiegħu. Għal dan il-għan intasel il-Kardinal Awċi Mario Grech, Segretarju Ġenerali tas-Sidon u tal-Isfijiet. One News żar il-Katedral Fawdex fejn hemmhekk tkellem mal-Arċipret Monsinjur Joseph Sultana li spjega magħna x'se jiġri il-ħadd li ġej biex titfakkar il-ġrajja storika. Din is-sena qegħdin infakru dal-anniversarju anke f'sena ta' ġublew u anke fil-75 sena mill-proklamazzjoni tad-domma billi nhar il-ħadd ta' 10 ta' Wissu dan il-kwadru sejjer ikun fiċ-ċentru ta' ċelebrazzjoni ta' tifkira meta sejjer isir pontifikal solenni mill-Kardinal legat tal-Papa din id-darba Awċi wkoll il-Kardinal Mario Grech u eventwalment issir purċissjoni b'dan l-inkwadru titolari inkurunat l-Pjazza Savina fejn ġie inkurunat 50 sena ilu u hemmhekk tiġi mfakra din il-ġrajja. Fost oħrajn sejra tiġi ppreżentata din il-warda tad-deb, din ir-rosa d'oro bħala sinjal ta' gratitudni tal-poplu kollu Awċi lejn il-Verġni Mbierka. Il-warda tad-deb li se titpoġġa quddiem l-inkwadru inħadmet l-Italja u fuqha hemm l-istemma tas-suċċessur ta' Pietru. F'din iċ-ċelebrazzjoni il-Kardinal legat Mario Grech se jaqra wkoll messaġġ mibgħut mill-Papa Leon 14 innifsu. L-Assunzjoni ta' Marija fis-sema, il-kwadru titolari tal-Katedral ta' Għawdex impitter fl-1791 minn Michele Busuttil u mħallas mill-kanonku Benedetto Stellini ġie inkurunat bl-awtorità tal-Brevi Apostoliku Quidin Jitatem ta' 28 ta' Frar tal-1975 mill-Kardinal Franjo Seper, legat tal-Papa Sawlu VI fil-15 ta' Wissu tal-1975.